Mistenni jibda xogħol fuq bini ta' kmamar għal priġunieri li għandhom tfal minorenni barra l-faċilità korrettiva ta' Kordin. Dan ser isir grazzi għal ftehim iffirmat bejn l-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi mid-Dlaqma d-Dawl bilan li l-proġett joffri ambjent privat u sigur. Il-ftehim jaqqat ma' kollana ta' inizjattivi bejn l-Aqda mid-Dlaqma d-Dawl u l-Ministeru għall-Intern, intisi sabiex jgħinu lill-priġunieri u l-qraba tagħhom jaffaċċjaw l-isfidi li jħabbtu wiċċhom magħhom waqt li jkunu qed jiskontaw sentenza. Il-proġett ser jibda fil-jiem li ġejjin u ser jinkludi kmamar ta' rekreazzjoni fejn il-ġenituri jistgħu jilagħbu ma' tfal f'post adattat. Il-Ministru għall-Intern u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri stqar kif dan il-proġett ser ikompli jgħin sabiex dawn il-priġunieri jerġgħu jkunu integrati fil-komunità. Permezz dan il-ftehim qed naraw li jkun hemm binja fil-komunità li fejn permezz tagħha jkunu dawk li qed iskontaw sentenza jkunu jistgħu jiltaqgħu mal-familja tagħhom, mat-tfal tagħhom, f'ambjent li huwa aktar familjari, f'ambjent li huwa aktar soċjali u allura jista' jassisti biex verament ngħinu lil dawn il-persuni li jkunu reintegrati aħjar fis-soċjetà u anke ngħinu fir-reabilitazzjoni tagħhom.